Żagħżugħ ta' 19-il sena minn Ħallija indarab wara li nqaleb bil-karozza qrib iċ-ċimiterju ta' Ħallija. L-inċident seħħ għal-ħabta ta' satejn tal-ġimgħa wara nofsinhar meta għal xi raġuni s-sewwieq inqaleb bil-karozza wara li laqat 4 karozzi. It-triq kellha tingħalaq għat-traffiku bil-konsegwenza li għal ħin twil inġema' traffiku kbir fl-inħawi. Mad-daqqa l-karozza ħadet in-nar, iżda dan ġie kontrollat mill-pumpiera tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Ambulanza ħadet lill-vittma l-isptar bil-kundizzjoni tiegħu għadha mhux magħrufa. Sa dan it-tant rapporti fil-medja qed jikwotaw lil iż-żagħżugħ tajt li bina inqaleb bil-karozza wara li ntlaqat minn karozza li baqgħet għaddejja. Żewġ tirġiel Ħamruniżi qed jingħataw il-kura fl-Isptar Mater Dei wara li kienu involuti f'argument fil-Ħamrun. Il-każ seħħ għal-ħabta ta' 3:30 tal-ġimgħa wara nofsinhar fis-saq il-Kubrit fil-Ħamrun wara li allegatament inqala argument bejn iż-żewġ vittmi li għandhom 30 u 29 sena rispettivament u raġel ieħor. U mifhum li l-argument inqala minħabba karozza. Jidher li r-raġel ta' 30 sena sofra xi ġrieħi f'sidru wara li kien aggredit b'turnavit, filwaqt li l-raġel ta' 29 sena sofra xi ġrieħi f'siequ, iżda l-kundizzjoni tagħhom għadha mhux magħrufa. U mifhum ukoll li l-aggressur ħarab minn fuq il-post minnu fih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.